Is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Tony Zarb qal li l-Union lesta li taħdem ma' kulħadd biex jinħolqu impjiegi diċenti għal ħaddiema Maltin u Għawċin. Iżda wkoll tmur pass oltre minn hekk. Dal-aħħar ġranet aħna minna proposta u din magħha tkellimna mal-UHM li huma n-nies li jpoġġu l-qudiem dan il-proġett biex nieħdu l-okkażjoni biex naraw kif il-unions pajjiżna jistgħu jersqu iktar lejn xulxin. U aħna minna proposta illi il-unions qabel ma ħammorru għall-laqat fil-kumitat tal-MCSD ħanintaqgħu bejnietna biex aħna nresqu rapporti flimkien quddiem dak il-kumitat. Il-President tal-GRTU Paula Bela qal li s'issa l-MCSD dejjem kien post fejn isiru lectures mill-Gvern dwar se jiġri. Nibdew paġna ġdida biex minn din l-inizjattiva l-MCSD tibda tkun il-promotur tal-pajjiż fil-fatt il-liġi teżiġi li aħna nagħtu pariri l-Gvern ekonomiċi biex il-pajjiż jimxi l-qudiem. Sal-lum naħseb li konniex għadna wasalna f'dan il-punt u minn din l-inizjattiva l-qudiem l-MCSD tibda tkun il-promotur biex aħna l-inizjattivi nibdew maw. Tal-istess fema Michael Grech mill-Gozo Regional Committee. Jiena naħseb illi wasal iż-żmien illi mhux sempliċement aħna niġu hawnhekk u nisimgħu presentations minn diversi nies u minn diversi esperti, aħna kollha kapaċi nagħtu l-input tagħna minn b'mod u minn bieħor. Joe Farrugia mill-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem qal li dan il-kunċett huwa kruċjali għall-iżvilupp ekonomiku ta' pajjiżna. U dan huwa eżempju ta' kif jista' jkun hemm diskussjoni madwar mejda illi fejn qegħdin nitkellmu mhux fuq ftehim kollettiv imma fuq kunċett importanti illi anki aħna ġieli tkellimna fuq bħala Employers Association, kunċett illi huwa essenzjali anki kif qal tajb ekonomista wkoll għal żvilupp ekonomiku. Stefano Mallija mill-Kamra tal-Kummerċ qal li issa jmiss li dawn il-proposti jiġu implementati. U naħseb hija responsabilità tagħna l-inizjattiva bħal din nieħdu għal quddiem u però noħorġu proposti konkreti illi mhux biss jibqgħu fuq il-karta imma proposti illi nkunu nistgħu nimplementaw fl-aktar fis possibbli. Il-President tal-MHRA Tony Zarb appella l-aktar kontabilta u qal li bekk biss gvern modern jista' jakkwista riżultati. Fejn jidħlu is-settur privat aħna qisna spectators. We are not players fija din l-area. Imsieħba soċjali oħra saħqu fuq l-importanza ta' proposti oħra msemmija fosthom fiċ-childcare u l-ġenerazzjoni tal-elettriku. Il-kwalità wkoll tiġi wkoll mal-flessibilità u x'inti toqgħod tara anke l-inizjattivi proposti bħalma saru anke taċ-childcare pereżempju li hija idea tajba u tagħti saħħa wkoll u tagħti aktar iċ-ċans li jkun hemm il-flessibilità fid-dinja tax-xogħol. Qed pjaċir ħafna wkoll li dat dokument ukoll li laqat ħafna punti mill-dokumentana qed jissemmu ħafna affarijiet aspetti li bħala forum qed nitkellmu anke f'dal pajjiż nissemmu childcare centers fuq seduti parlament fuq il-power station u nemmen li bħala forum qed nagħtu kontribut ukoll fuq dak l-aspett.